It-torri ta' Winja Kortilu mibni mill-1610 u serva bħala l-ewwel struttura ta' diviża tal-kosta. Flimkien mal-Beach Post San Pawl il-Baħar kien jifforma parti minn strutturi kontra l-invażjoni fit-tieni gwerra dinjija. Bil-għan li jitjieb il-prodott turistiku kulturali fin-naħa ta' fuq ta' Malta u li kompli jizdiet l-investiment f'San Pawl il-Baħar sar xogħol ta' restawr fuq iż-żewġ strutturi. Restawr li issa u lestu fi kliem Simon Mizzi minn din l-art ħelwa huwa wieħed importanti ħafna. Torri espost għall-elementi bħal da għandu bżonn ħarsin kontinwament u restawr kontinu. Ġifieri dan ir-restawr kien bażiku, essenzjali u sinifikattiv għal xogħol sinerġiku bej il-wirt kulturali u t-turizmu għax fil-bajja ta' San Pawl il-Baħar żona ta' rekreazzjoni. B'investiment ta' madwar 100,000 euro l-proġett jikkumplimenta l-proġetti li saru fl-aħħar snin bħal dak tal-Promenad f'San Pawl il-Baħar u l-proġett tal-Akwarju Nazzjonali. Il-Ministru għat-Turizmu Edward Zamitlu istkellem dwar diversi proġetti fosthom it-tibdil ta' bankijiet ġodda tul il-Promenad ta' San Pawl, l-investiment ta' 150,000 euro fuq estensjoni u tisbieħ tal-istess promenad u anke l-ftuħ tal-Uffiċċju tal-Informazzjoni għat-Turisti. Huwa faħħar l-irwol tal-organizzazzjonijiet non-governattivi fih dan ix-xenarju kulturali u turistiku f'pajjiżna, fosthom lil din l-art ħelwa tal-impenn tagħha f'din l-inizjattiva. Il-Ministru fakkar kif fix-xhur li ġejjin mistenni jsir restawr ukoll fuq l-istatwa ta' San Pawl li tinsab fil-Gżejjer ta' San Pawl.